Ikomplu joħorġu aktar dettalji dwar l-aħħar skandlu qed jaffaċċja l-gvern ta' Robert Abela, il-miljuni ta' euro li nsterqu mill-poplu Malti Wawċi fil-frodi tal-benefiċċji soċjali. Dan hekk kif aktar persuni qed isemmaw leħenhom dwar kif ġew ingannati u użati mill-Partit Laburista. Persuna li tkellmet mat-Times of Malta rakkontat kif irċeviet dawn il-benefiċċji bil-patt u l-kundizzjoni li fl-elezzjoni ġenerali tivvota lill-Partit Laburista u li tħallas sena commissions lil persuna li għenita. Bl-istess persuna tikkonferma kif hemm aktar nies involuti f'dawn ir-rekit ta' frodi ta' benefiċċji soċjali. U inti ġieli mort għand it-tabib Grixti għal dil ħaġa jew le? Le, asqat. Le. Qatt. Ġvinti mhux it-tabib Grixti għamel ilek. Le. Il-firma ta' ġol envelope tiegħu kienet imma. Ma nafx, minn nas. Sa ċertifikati minn professuri. Persuna oħra rakkontat li marret għand l-eks deputat Laburista Silvio Grixti personalment, fejn kien propju hu li spjegalu xi jrid jagħmel sabiex jibda jieħu dan il-benefiċċju, dan fil-waqt li kien assigurat li ma kien se jinqabad. Mar oħra li tkellmet mat-Times ikkonfermat li kienu nies minn Kastilja li referew għand Silvio Grixti. U xi ħadd mill-customer care tal-Kastilja sma' għalli mur tkellem ma' Dr. Silvio Grixti. Għalli għaxu jista' jgħinek. Kif appena tħalt, għetlu jiena referewni minn Kastilja. Għetlu dinja l-istorja tiegħi għettilu vera fil-qasir. Għetlu għalu li inti biss istatejni. Inti minn Kastilja u rewk ċarli kienu qed jirreferu għand Grixti biex tieħu benefiċċju. Iva. Eżempju tmurant tabib ħajat. Le, għalli mur kellem il-Dr. Silvio Grixti għalli għaxu jista' jgħinek. Ok, f'termini ta' flus. Iva, u għalli biex ngħidulhom li jirreferewni huma. Infatti Dr. Grixti kif appena tħalt għandu jiena u għetlu li batuni minn Kastilja mill-ewwel b'dik id-bissima għal jorret ġib il-qedem tajli mela. Pal speċi. Mill-ewwel sama isu kienet jistennini kważi. Isu kien jafa xi xina mort għandu. Il-persuni kollha qalu li meta deru qudiem il-bord f'Santa Venera damu biss ftit minuti sakemm nataw il-karti kollha li kellhom bżonn u li x'aktarx kienu dokumenti folozz. Huma sqarrew li damu jieħdu dan il-benefiċċju għal numru ta' snin sakemm imbagħad ċemplulhom il-pulizija fejn issa se jkunu mġela jirritornaw il-flus kollha rċevew. Jien ġejt ingannat inħossni għax mistom bdew mill-qbuta. Mhux aħna. Kif jgħid il-mat il-ħuta minn rasek inten. U ovvjament ħadd ma jaħdem waħdu l-lum wadiri Grixti rid minn nies, tifhem wadiri. U kif qed tħossok issa? Qed nħossni gildi, qed nħossni li dewbija Tħossni qdew bik. biex gawdu huma. Iż-żgħir issa qed jitkisser u l-kbir ma jintmiss. Jidher li dan ir-rekit ilu sejjer taħt il-gvern tal-Labor għall-aħħar 10 snin, iżda kien biss fl-aħħar ġimgħat meta l-pulizija bdiet tressaq xi persuni akkużati li frodaw fil-benefiċċji soċjali. Għalkemm fix-xhieda tagħhom mal-pulizija qed jisqu li kienu l-uffiċjali tal-gvern jew saħansitra persuni f'kargi għoljin qrib il-kabinet ta' Abela li rreferewhom biex jieħdu dawn il-benefiċċji soċjali.